Il-flus li tqedu fil-fond tal-kawżi ġusti jiġu minn persentaġġ ta' taxxa tal-Lotteriji Nazzjonali u minn numru ta' premjijiet li jibqgħu ma jinġabrux. Dan il-fond jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministeru tal-Finanzi. Minn mindu f'dan il-Ministeru nħatar bħala assistent parlamentari Robert Arrigo, il-flus li marru fuq iż-żewġ distretti li jikkontesta fihom aktar minn irdupjaw. F'kummenti lil One News, Robert Arrigo qal li dwar dan il-fatt m'hemm xejn x'tispjega. M'hemmx ħadd tispjega, naħseb li huwa hemm il-proġetti li japplikaw l-istess sistema, hemm komitat li jara l-affarijiet, but għas nidħol fihom jiena ġifieri. Robert Arrigo qal li l-flus mill-fond tal-kawżi ġusti jista' jkunu żdiedu għaliex inserta li l-proġetti saru issa. Jista' jkun li żdiedu għax hemm fil-fatt iżjed proġetti u xek. Insertaw li jagħmluhom issa. Robert Arrigo jgħid li mhux qed jieħu vantaġġ fuq id-deputati u kandidati l-oħra nazzjonalisti fuq id-distretti fejn jikkontesta permezz ta' dan il-fond. M'hemm l-ebda vantaġġ u m'hemm l-ebda skop u m'hemm l-ebda fil-fatt affarijiet oħra ġifieri l-ebda ntħil kollox bit-trasparenza. Fil-mod kif jitmexxa l-fond tal-kawżi ġusti, temm jgħid Robert Arrigo, hemm ħafna trasparenza. Hemm ħafna trasparenza. Fl-2008, l-2009 u l-2010 kważi €900,000 mill-fond tal-kawżi ġusti marru fid-distretti ta' Tonio Fenek, Jason Azzoppardi u Robert Arrigo, il-Ministru, is-Segretarju Parlamentari u l-Assistent Parlamentari li jmexxu l-Ministeru tal-Finanzi.